Ian Castaldi Paris, president tal-Kulleġġ tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u sindku ta' Ħallija jikkritika l-operat tal-Knisja meta tiġi biex tagħti annullament miż-żwieġ u jgħidlek: milli nisma' biex tieħu l-annullament mill-Knisja hija kwistjoni ta' flus u kuntatti. Is-Sindku Nazzjonalista jgħid li l-Knisja għandha tkun aktar sensittiva biex tagħti l-annullament, speċjalment f'każi fejn ikun hemm vjolenza u moħqrija. Pajjiżna wasal fl-istadju ta' referendum dwar id-divorzju propju għax il-Knisja m'għandix strutturi b'saħħithom biex tagħti annullament effiċjenti, jgħid Castaldi Paris. Jiżvela kif kien issuġġerixxa lill-Prim Ministru biex tfal bejn l-14 sena u 16 sena wkoll ikollhom id-dritt jivvutaw f'dan ir-referendum għaliex huma tfal li ser ikunu affettwati l-iktar kemm jekk jgħaddi referendum u anke jekk ma jgħaddix. Dwar id-deċiżjoni tal-mexxej Laburista li jħalli vot ħieles fuq id-divorzju lil membri tal-Partit Laburista, Castaldi Paris jgħidlek: ħa pożizzjoni li kieku jien kont fil-pożizzjoni tiegħu anke jien kont nadotta. Naqbel ma' Joseph Muscat li qalek u li ta' vot ħieles.